Apparti l-proġetti li qed twettaq f'ġonna u spazji miftuħa, Project Green ħabbret inizjattiva ġdida sejħa l-espressjoni ta' interess minn sidien li għandhom eli u raba biex fihom jitħawlu siġar li ser jiġu provduti mingħajr ħlas mill-Aġenzija. Is-sejħa hija parti minn inizjattiva nazzjonali ta' tħawwil ta' siġar fi sforz li jippromuovi s-sostenibilità ambjentali u l-afforestazzjoni, jgħin biex ittejjeb ir-reżiljenza għall-klima u jikkontribwixxi għal Malta aktar ekoloġika u b'saħħitha. TVM News staqsa lil Project Green hemmx limitazzjoni fuq id-daqs tal-għalqa jew l-ammont ta' siġar mitluba minn persuna waħda. Aħna tajna indikazzjoni bħalissa, aħna qed ngħidu tomna u tal-inqas ikollok 45 siġra. Però rridu niftakru li din hija espressjoni ta' interess u għalhekk aħna tiġbru informazzjoni biex ikollna indikazzjoni ta' x'interess hemm u x'tip ta' interess hemm. Kompla jgħid li min ser jibbenefika minn din l-iskema irid jieħu responsabilità biex jindokra s-siġar fosthom bit-tisqija tagħhom. Ġifieri tajjeb jekk wieħed għandu sors ta' ilma, però maħniex qed neskludu xejn at this point ħanejlek għalxiex. Għax dan wieħed jista' jagħmel arranġamenti biex iġib ilma minn x'imkien ieħor. Fost is-siġar ikkunsidrati hemm tal-arar, iċ-ċipress, iż-żnuber, iż-żebbuġ, it-tin, il-ħarrub, ir-rummien u t-tut. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Joseph Kuxkieri, qal li l-inizjattiva hija parti minn sensiela biex jissebbaħ il-pajsaġġ naturali. Kompla jgħid li jissejħa l-sidien ta' raba u għeliqi hija maħsuba biex tippermetti proġetti ta' afforestazzjoni fuq skala kbira permezz ta' sħubija bejn is-sidien tal-art u Project Green. Ir-reġistrazzjoni ssir b'formala online fuq is-sit elettroniku ta' Project Green. L-iskema ser titħaddem b'sistema ta' vouchers li jinfdew mingħand negozji approvati li jkollhom speċi ta' siġar eliġibbli. Kemm il-darba din is-sejħa tkun suċċess, Project Green qalet li lesta tniedi inizjattiva simili is-sena d-dieħla.